مرحبا għal 5 sessjoni tal-programm Eid l-Istorja Tell Me a Story. Matul din is-sessjoni se nagħmlu bosta attivitajiet biex nifhmu l-binja ta' storja ħalli meta niġu biex noħolqu storja bil-fomm u bil-kitba nkunu nafu kif nibnuha. Se nibdew bl-ewwel attività li tissejjaħ b'xorti tajba u b'xorti ħażina. Permezz ta' din l-attività se noħolqu storja flimkien bħala klassi bil-frażijiet b'xorti tajba u b'xorti ħażina. Din l-attività tieħu madwar kwarta u m'għandna l-ebda bżonn ta' riżorsi. Jekk tridu tistgħu tużaw dawn iż-żewġ leħiet b'xorta ħażina u b'xorti tajba sabiex jgħinuna niftakru x'imiss. Importanti li matul din l-attività nisimgħu bir-reqqa lil sħabna tal-klassi ħalli bekk nibnu storja flimkien li tagħmel sens mill-bidu sa l-aħħar. Tajb, mela jiena se nibdielkom l-istorja u wara intom se tagħtu semkom billi iżidu ma' l-istorja għall-qalba u t-tmiem tagħha. Intom se tieħdu sehem billi tgħidu sentenza bil-frażi b'xorti tajba jew b'xorti ħażina skont x'imiss. U dan hu l-bidu tal-istorja. Dak filgħodu Tony kien imur sal-ħanut tal-merċa qabel ma jmur l-iskola u kien imur sal-ħanut tal-merċa biex jixtri l-ħobs u l-ħalib frisk. Din il-qadja kienet toħodlu madwar 10 minuti kemm jimxi lejn il-ħanut li kien kantuniera l-bogħod mid-dar tagħhom jixtri l-ikel li kellhom bżonn u jmur lura id-dar. La jasal id-dar kien jaqbad il-baskett tal-iskola u jimxi sal-iskola. Imma dakinhar din il-qadja ma ħaditlux 10 minuti imma ħaditlu iktar fit-tul u b'ħafna avventuri. Għax waqt li kien miexi lura id-dar mobbi b'żewġ kaxxi ħalib, kwart ġobon u ħobża tal-Malti, dan jispiċċa fid-dlam ċappa. U iħares il fuq u jara id-dawl tat-triq minn tad-daħla tat-toqba. Filwaqt li hu kien fqih ta' toqba l-ħajja baqgħet għaddejja fuqu u għajat fuq li għajat għall-għajnuna. Ajjut! Ajjut! Imma ħadd ma semew ħadd ma ġie biex jagħtih l-għajnuna biex joħorġu mit-toqba ħalli jasal lura bix-xirja id-dar qawwi u sħiħ. Xorti tajba dejn id-daħla tat-toqba ġie kelb ixammem. Tony saffarlu u beda iwaddablu l-biċċiet tal-ħobs. Il-kelb ħataf il-loqma ħobs u ma reġax ġie għal iżjed. Xorti ħażina Tony spiċċa waħdu fid-dlam. Ma b'xorti tajba Tony lemaħ għerq twil ta' siġra u ġġebbet sakemm laħqu
بدا يشبط mal-ġnub tat-toqba sakemm irnexxielu jaqbad l-għerq u beda jixxabbat u jixxabbat kważi ħajmiss id-daħla tat-toqba x'in b'xorti ħażina l-għerq ċeda bih u spiċċa fil-qiegħ tat-toqba b'tiżbita. Issa l-istudent li jmiss se jagħti s-sem tiegħu fl-istorja billi jagħti sentenza bl-espressjoni b'xorti tajba. Ħeġġixkom sabiex tużaw l-immaġinazzjoni tagħkom meta ssemmu ġrajiet b'fatti u fantażija. X'għajnuniet sab Tony u xi sfidi kellu jħabbat wiċċu magħhom sabiex fl-aħħar jirnexxielu joħroġ minn ġo t-toqba qawwi u sħiħ. Mela darba waħda kien hemm tfajla jisimha ċeklenfusa kienet tgħix ġo dwejra fqira flimkien ma' missiera. B'xorti ħażina saħħet missiera bdiet sejra mill-ħażin għall-agħar u ma damx ma nxteħet fqigħ ta' sodda. Qabel ma mar id-dinja l-oħra missier ċeklenfusa ta' 3 rigali asna, ġewża u lewża u għalilha li setet tużhom biss meta tassew teħtieġhom kif ukoll kellha tgħid xi kliem sabiex dawn jinfetħulha. Wara l-mewt ta' missiera ċeklenfusa libset l-agħar ilbies li kellha ċabset wiċċha bil-ġmied u telqet taħdem bħala seftura fil-palazz. Ħadet magħha il-borża b'3 rigali ta' missiera. Għodwa waħda fil-palazz waslet stedina. Il-prinċep u ommu kienu mistednin għal 7 jiem ta' festi li kienu se jsiru f'palazz ieħor fis-saltna tagħhom. Tgħidx kemm il-prinċep u ommu kienu ħerqana biex jattendu għal dawn is-7 jiem ta' festi. ċeklenfusa xtaqet ukoll li tmur għal dawn is-7 jiem ta' festi, imma ma setatx tmur minħabba li kienet seftura. U wasal l-ewwel jum tal-festi, il-prinċep u ommu telqu biex ikunu fil-ħin. Kif ċeklenfusa sabet ruħha waħedha fil-palazz, hija ħarġet il-qasna minn ġo l-borża u qaltilha qasna saħħarija. Issa infetaħ għalija. U ma dan il-kliem minn ġo l-qasna ħarġet libsa lewn is-sema bil-kwikeb kif ukoll karrozzella biż-żwiemel u l-kuċċier. Minnu fih ċeklenfusa libset il-libsa u telqet lejn il-palazz għall-ewwel jum ta' festi. Malli il-prinċep lemaħ lil ċeklenfusa libsa il-libsa lewn is-sema bil-kwikeb tilef għaqlu warajja. Minnu fih mar ħdejja u talabha biex tisfen miegħu. Huma qettew lejla sħiħa jisfnu, jitkellmu u jitħku. Il-prinċep iġġennen wara din it-tfajla li kienet donna warda tant li neża' ċurkett minn subaħu tawla bħala tifkira tiegħu. Ftit qabel ma spiċċat il-festa ċeklenfusa qabdet u telqet mill-palazz qabel ma s-seħer jispiċċa.
البنشب جرى ورايا إما ما لحقيش شكل نفوسar nexxiela tasal lura fil-palazz fejn il-libsa tagħha flimkien mal-karrozzella biżwiemel u l-kuċċier daħlu lura fil-qasna. U xħin il-prinċep u għammu ġew lura fil-palazz huma sabu li ċekla nfusa għadha taħdem fil-kċina bħas-soltu. L-għada filgħodu sebaħ u kien it-tieni jum tal-festi. Il-prinċep kien ħerqan li jerġa' jmur għall-festi għax u kien jinsab fuq ix-xwiek biex jerġa' jiltaqa' mat-tfajla ta' qalbu. U hekk kif il-prinċep u għammu telqu mill-palazz ċekla nfusa ħarġet il-ġewża u qaltilha ġewża saħħarija, issa infetaħ għalija. U minn ġo l-ġewża ħareġ seħer kbir għax ċekla nfusa spiċċat b'libsa lewn il-baħar kif ukoll karrozzella biżwiemel u l-kuċċier. Il-karrozzella biżwiemel u l-kuċċier wasluha għat-tieni jum ta' festa u hekk kif il-prinċep lemaħa dieħla fil-bieb tal-palazz u tara l fuq u reġgħu qettew lejla sħiħa jisfnu jitkellmu u jidħku. Il-prinċep raġa' neża' ċurkett minn subaħu tawla bħala tifkira tiegħu. Iżda l-ħin għadda wisq malajr għax kien wasal il-ħin biex ċekla nfusa taqbad u titlaq mill-palazz qabel ma tispiċċa il-festa. Il-prinċep ġara warajja imma ma laħaqix ċekla nfusa laħqet waslet fil-ħin lura fil-palazz fejn is-seħer kollu spiċċa għax il-libsa tagħha flimkien mal-karrozzella biżwiemel u l-kuċċier reġgħu daħlu lura fil-ġewża. U issa imiss it-tielet jum tal-festa. Hekk kif il-prinċep u għammu telqu mill-palazz tagħhom biex imorru fil-palazz ieħor fejn kienet se sseħħ fejn kien se jseħħ it-tielet jum ta' festa. ċekla nfusa ħarġet il-lewża u qaltilha lewża saħħarija issa infetaħ għalija u minn ġo l-lewża ħarġet libsa lewn il-fjuri kollha tal-ġonna flimkien ma' karrozzella biżwiemel u l-kuċċier. ċekla nfusa marret għat-tielet jum ta' festi. U hemmhekk reġgħet qattet lejla oħra tisfen titħak u titkellem mal-prinċep. U ħaġa tal-għaġeb il-prinċep m'indunax li l-tfajla donna Warda li kien qiegħed jisfen jitkellem u jidħak magħha kienet ċekla nfusa is-seftura tal-palazz tagħhom. Il-prinċep ċekla nfusa serqitlu qalbu u l-prinċep ta' ċurkett ieħor bħala tifkira tiegħu. U ftit qabel ma spiċċat il-festa ċekla nfusa ħasbet biex titlaq qabel ma is-seħer jispiċċa. Il-prinċep ġara warajja imma ma setax jilħaqha.
شكل أنفوسها سابت روحها لورا في البالازز لابسة ta seftura għax ħwejjiġa flimkien mal-karrozzella biżwiemel u l-kuċċier inġabru lura fil-lewża. U xħin il-prinċep u ommu ġew lura tas-soltu sabu li ċekla nfusa għadha tnaddaf fil-kċina irjali. Ma għaddilhomx minn moħħhom li ċekla nfusa kienet ma għaddilhomx minn moħħhom li ċekla nfusa ftit ta' sigħat qabel kienet magħhom fil-festa. U issa wasal ir-raba' jum ta' festa. Il-prinċep kien jinsab fuq ix-xwieq bħas-soltu biex jerġa' jqatta' lejla oħra jisfen, jidħak u jitkellem ma' tfajla ta' qalbu. Iżda b'xorta ħażina il-prinċep fittex u stenna u fittex imma it-tfajla ta' qalbu ma tfaċċatx għax ċekla nfusa kienet użat tlet rigali li kien ta' missiera u għalhekk ma setgħetx tmur għar-raba' jum ta' festi. Il-prinċep tgħid kemm waqaf fis-swiet ta' qalb kbir ma ħa gost xejn fil-festa mingħajr it-tfajla ta' qalbu. Tassew kien tilef rasu warajja. L-istess ġara għal ħames, is-sitt u s-saba' jum ta' festi u meta dawn il-jiem ta' festi spiċċaw, il-prinċep qata' qalbu għal kollox li jerġa' jara l-tfajla ta' qalbu. Meta l-prinċep intabaħ li ma kien se jerġa' jara qatt aktar l-tfajla ta' qalbu waqaf fis-swiet ta' qalb kbir ma rid jaf b'ħadd u b'xejn u issakkar bell-erba' ħitan ta' kamartu jaħseb dwar din it-tfajla li kienet serqitlu qalbu. Ommu tgħid kemm inkwetat għax qata l-aptit kollu u ibni xi ġralu ibni kien daqshekk wiċċu għad-dawl issa x'inqalalu għala daħal f'qoxortu. Ippruvat tħoddlu mir-rasu dwar dan id-dwejjaq li kellu imma hu ma rridx kliem. Ħadu minnhom ommu ftakret li bina il-prinċep kien iħobb jiekol il-biskuttini għalhekk minn wara l-bib ta' kamartu qaltlu ibni, jekk nagħmillek il-biskuttini li tant tħobb, tgħid tiekol miskin għajli. Il-prinċep malli sema' bil-biskuttini waqatlu żaqqu. Għalli laħiva ma jekk jogħġbok għamil il-biskuttini imma issi tagħmilhom int biss għax tiegħek biss niekol. U ommu ġriet fil-kċina u qalbet il-kċina biex tagħmillu il-biskuttini. Waqt li kienet qed tagħġel l-għaġina xi ħadd ħabbat fuq il-bib tal-palazz u għalhekk kellha tfarra ftit minn ġo l-kċina. Ċekla nfusa li kienet qed taħsel u tnaddaf fil-kċina sabet il-waqt biex titfa' iċ-ċrieket li kien ta' il-prinċep fil-biskuttini. Jitefet ċurkett ġo biskuttina. U għalhekk 3 biskuttini minnhom kellhom ċurkett ġo fihom. Fil-kċina kien hemm riħa taqsam ta' biskuttini u omm il-prinċep minnu fih telet bihom wara l-bib tal-prinċep. Ibni, iftaħli!
biskuttini lesti ta' ħanarak tikolhom. Il-prinċep fetħilek il-bib ta' kamartu u poġġa bil-qeda jiekol il-biskuttini waħda wara l-oħra. Tgħid kemm bdew jinżlulu għasel, tassew il-biskuttini tommu ħadd ma jgħaddihom. Mama ttini biskuttina. ħass taħt sninu ħass xi ħaġa qiebsa, tama ta' ħadit. U ħares lejn nofs il-biskuttina li gidem u ġo fija jara ċurkett. Dan iċ-ċurkett li kont tajt lit-tfajla ta' qalbi fl-ewwel jum ta' festi. U qabad u qasam il-biskuttini li kienet baqa' fuq il-platt waħda wara l-oħra. U kollox sab it-tlet ċriket li kien ta' lill-prinċipessa fl-ewwel 3 ijiem ta' festi. Għajli l-verità, mhux int għamilthom dawn il-biskuttini, min għamilhom? Ommu qaltlu min tridu jagħmilhom lok, mhux jien għamilthom lok tiegħi biss tkun trid tiekol inti. Le, inti warrabt mill-kċina f'xi ħin. Iva ibni, issa qed niftakar kien ħabbat il-bib u mort nara min ġie. Dak il-ħin kien hemm ċekla nfusa fil-kċina. Ommi, nordnalek biex sejjaħ li l-ċekla nfusa qudiemi, minnu fih. ċekla nfusa telet minn ġol kċina u spiċċat fil-kamra tal-prinċep. Il-prinċep qalilha xi tgħidli dwar dawn it-tlet ċrieket ċekla nfusa. U ċekla nfusa kellha tistqar il-verità kollha ta' kif hi bis-seħer ta' qasna ġewża u lewża li kien ta' missiera kien irnexxielha tmur l-ewwel 3 ijiem tal-festi li kienet iżżifnet, tkellmet u daħket flimkien mal-prinċep. Il-prinċep ma setax jemmen lil għajnejh u lil widnejh għalhekk qabad biċċa nidja u mesaħ wiċċ ċekla nfusa. Wara li neħħiela l-ġmied kollu minn fuq wiċċha, induna li tassew qudiemu kellu t-tfajla li żifhem magħha fl-ewwel 3 ijiem tal-festi, it-tfajla li rabat qalbu magħha. Il-prinċep ried jiżżewwiġha bl-art u l-baħar għalhekk staqsija jekk xtaqitx tiżżewġu u hi weġbitu li xtaqet tiżżewġu għax tħobbu. Minn dakinhar bdew iseħħu t-tħejjiet għaż-żwieġ tagħhom u minn dakinhar bdew jgħixu ħenjin flimkien tul għomrhom kollu. Tassew li l-prinċipessa rnexxielha minn tfajla fqira u seftura issir prinċipessa miż-żewġa lill-prinċep li tħobb b'qalbha kollha. U dik kienet il-ħrafa Maltija ċekla nfusa. Ħrafa li adattajt għall-programm tagħna l-istorja tal-Mia Story. Nispera li jogħġbitkom u nħeġġixkom biex tirrakkuntawha lil sħabkom u lil familja. Bħas-soltu wara r-rakkont nixtieq nisma' l-apprezzament tagħkom biex nitgħallem minn għandkom u la nerġa' nirrakkunta aħjar milli rrakkuntajtilkom illum kif ukoll intom kolkom il-ħila li tirrakkuntaw aħjar minni għax nitgħallmu minn għand xulxin. Soltu 3 mistoqsijiet liema mument fl-istorja l-iktar li laqtek
li kif xogħġbok mill-mod kif irrakkontajt l-istorja u la tirrakkonta l-istorja inti x'biħsiebek iżżid jew tbiddel fil-mod kif ġiet irrakkuntata l-istorja. Wara r-rakkont illum se nifhmu l-binja tal-istorja li għadni kif irrakkontajtilkom. Se nużaw għodda li tissejjaħ in-niżġa tal-istorja u bl-Ingliż tissejjaħ plot matrix. Din l-għodda ġiet maħluqa mill-metodoloġija tal-storytelling schools u hija għodda sewja biex nifhmu l-binja tal-istorja li nkunu smajna jew rajna u l-qudiem se nużawha biex permezz tagħha noħolqu storja mill-immaġinazzjoni tagħha. Għallum se nużaw in-niżġa tal-istorja biex nifhmu l-binja tal-istorja li għadni kif irrakkontajtilkom. U din hija l-għodda hija gradilja magħmula minn 9 kaxxi. L-ewwel ringiela għandna fejn min x'inhi l-problema, fit-tieni ringiela għandna sfida għajnuna u fit-tielet ringiela għandna soluzzjoni tmiem u tagħlima. Kif qegħdin tinnotaw dan il-qafas huwa l-qafas ta' storja għax l-istorja fil-bidu tagħha insemmu fejn seħħet l-istorja min hu l-karattru ewlieni kif ukoll il-problema li għandu dan il-karattru ewlieni. Fil-qalba tal-istorja insemmu l-isfidi li kellu jħabbat wiċċu magħhom il-karattru ewlieni tagħna kif ukoll għajnuna minnu nnifsu minn persuni oħra jew inkella minn xi oġġett li permezz tagħhom l-isfidi libhom u fl-aħħar tal-istorja ikollna soluzzjoni fejn il-karattru ewlieni tagħna isolvi l-problema li kellu għalhekk ikollu tmiem għalhekk il-ġrajja tiegħu tispiċċa bit-tmiem ħieni u minn din il-ġrajja li jkun għadda minnha il-karattru jieħu tagħlima u aħna li qegħdin nisimgħu l-istorja nitgħallmu permezz tiegħu. Wara dan il-filmat se ssibu memus dan il-galvu tan-niżġa tal-istorja. Imma jekk ikolkom diffikultà biex tistampaw dan il-galvu tistgħu tagħmluh b'idejkom kemm taqbu karta bajda, tpenġu kaxxa, taqsmuha fi 3 ringieli u 3 kolonni u b'hekk tispiċċaw b'kaxxa b'9 kaxxi. Fil-bidu tal-istorja għandkom fejn min x'inhi l-problema, fil-qalba tal-istorja għandkom sfida iktar sfidi għajnuna u fl-aħħar tal-istorja għandkom is-soluzzjoni tmiem u tagħlima. Issa se naqsam magħkom in-niżġa tal-istorja ċekk l-enfusa. L-aħjar li n-niżġa tal-istorja issir bit-tpenġijiet għax tpenġija tfakkarna fil-ġrajiet u tenna nesprimu ruħna bil-fom. It-tpenġijiet ikunu sempliċi u li ma jieħdulkomx ħafna ħin biex tagħmlu. Tagħkom jistgħu jkunu differenti minn tiegħi. Issa jien se naqsam magħkom in-niżġa tal-istorja ċekk l-enfusa.
Mela qegħdin taraw li l-istorja hi dwar ċekla nfusa, tfajla biżla u għaqlija. Din kienet fqira u xtaqet li tgħix ħajja bla tbatija u bla faqar kif ukoll li tiżżewweġ. Mi kienet tgħix ġo dar fqira il-bogħod mill-palazz. Il-faqar tagħha żied meta missiera maratu miet tant li kellha toħroġ taħdem bħala għaddejja fil-palazz. Ixtaqet li tmur il-ballu imma billi kienet fqira ma setgħetx għax ma kellix il-flus biex tixtri l-ilbies fin karrozzella biżwiemel u l-kuċċier. Imma b'xorti tajba bis-seħer ta' tlet rigali li kien ta' missiera qabel ma miet li kienu ġewża, lewża u qasna ċekla nfusa irnexxiela tmur sal-ballu hemmhekk ħadet gost għall-ewwel 3 ijiem u irnexxiela ssir taf sew lill-prinċep. Il-prinċep rabat qalbu magħha u rrid jiżżewwiġha bl-artu l-baħar, hi wkoll saret tħobbu b'xorti tajba il-prinċep sab it-tlet iċriket li kien ta' lill-ċekla nfusa fil-biskuttini u hekk sar jaf li t-tfajla ta' qalbu kienet ċekla nfusa li kienet il-qaddejja tal-palazz. L-istorja tispiċċa b'ċekla nfusa u l-prinċep jiżżewġu u jgħixu fil-palazz u t-tagħlima tal-istorja hi li wieħed qatt m'għandu jaqta' qalbu u kif jgħid il-qawm Malti min jistenna jitenna. Dik hija t-tagħlima li ħadet ċekla nfusa u li aħna wkoll nieħdu permezz tal-istorja li nisimgħu dwarha. Tajjeb, mela n-nisġa tal-istorja tiġbor l-istorja għax naraw għax turina x'ġara fil-bidu, fil-qalba u fit-tmiem ta' l-istorja. U lan għamluha kif ukoll lan nużawha tiegħna fir-rakkont ta' l-istorja għax hi tiġbor l-istorja ġo fiha. Kull storja għandha dan il-qafas għax l-istorja sseħħ f'post il-ġrajiet jiġru lill-karattru ewlieni li jkollu problema. Il-karattru ewlieni ma' wiċċu ħafna sfidi waħda wara l-oħra sakemm bl-għajnuna tiegħu innifsu ta' persuni oħra jew ta' oġġetti jirnexxielu jegħleb l-isfidi kif ukoll il-problema li kellu ħalli fl-aħħar kollu soluzzjoni il-ġrajja tiegħu tispiċċa bit-tajjeb u permezz tal-ġrajja li jgħix u jieħu tagħlima. Tajjeb, issa jmiss lilkom biex tagħmlu n-nisġa tal-istorja li għadni kif irrakkontajtilkom. Nfakkarkom li t-penġijiet tagħkom m'għandhomx għalfejn ikunu bħat penġijiet tiegħi. T-penġijiet tagħkom għamluhom b'tali mod li jgħinukom tiftakru x'ġara fl-istorja li għadkom kif smajtu.
U nħeġġiġkom biex tużaw din l-għodda għal kull storja li tisemew jew taqraw. Għax permezz tagħha tiġbru l-istorja. Kolkom it-tarif kollu li permezz tiegħu isseħħ l-istorja. U f'każ li ma tistgħux tistampaw il-galvu memus wara dan il-filmat, tinkwitaw xejn kemm taqbdu karta tpenġu fuq tlet kolonni u tlet ringieri b'hekk tispiċċaw b'kaxxa b'9 kaxxi jiġa fija u tniżlu dawn id-dettalji fejn min x'inhi l-problema fil-bidu tal-istorja, sfida u għajnuna fil-qalba tal-istorja, soluzzjoni, tmiem u tagħlima fit-tmiem tal-istorja. Użaw it-tpenġijiet biex it-tpenġijiet jgħinukom tiftakru ħafna u tesprimu ruħkom bil-fom. Kompliment, who cost. Grazzi għas-sem tagħkom waqt din is-sessjoni. Nħeġġiġkom sabiex tibatulna filmati tagħkom qegħdin tirrakkuntaw l-istorja li ħloqtu bl-espressjonijiet b'xorti tajba u b'xorti ħażina. Nieħdu gost nisimgħu l-apprezzament tagħkom dwar l-istorja, x'mument laqatkom fl-istorja kif ukoll x'għoġobkom mill-mod kif ġiet irrakkuntata l-istorja, kif ukoll aqsmu magħna ritratti tal-niġġa tal-istorja li tkunu għamiltu jew inkella filmati tagħkom fejn nisimgħukom tispjegaw in-niġġa tal-istorja. Aħna ninsabu ħerqanin biex naraw ix-xogħol tagħkom u tal-għalliema tagħkom. Sakemm nerġgħu niltaqgħu għas-sessjoni li jmiss saħħiet u nħeġġiġkom biex tirrakkuntaw ħafna stejjer.